L-eks Kummissarju Ewropew għas-Saħħa John Dalli issa jista' jiġi formalment akkużat b'allegazzjonijiet ta' tixħim fil-qrati Maltin, dan wara li l-Unjoni Ewropea neħħiet l-immunità li kellu. Bekk il-kawża kontrih tista' tibda fil-21 ta' Diċembru e kif il-prosekuzzjoni tkun tista' takkużah b'tixħim fuq allegat każ li jinvolvi 60 miljun euro sabiex juża l-influwenza li kellu favur bidla fil-liġi tat-tabakk Ewropew u l-isnus. John Dalli dejjem ċaħad dawn l-akkużi kontrih. Fil-fatt kellem mal-Kummissjoni Ewropea sostna mal-Gazzetta The Times li l-eżekuttiv iddeċida li Dalli titneħħilu l-immunità li kien igawdi bħala ex Kummissarju Ewropew. Il-Kummissjoni tista' tikkonferma li wara talba mill-Avukat Ġenerali ta' Malta, il-Kummissjoni Ewropea neħħiet l-immunità tal-ex Kummissarju Ewropew John Dalli, tenna il-kellim tal-Kummissjoni Ewropea. Madankollu l-istess kellim tenna li din id-deċiżjoni ma tfissirx li l-Kummissjoni Ewropea qed tgħid li Dalli għandu jiġi akkużat kif spjega li l-preżunzjoni tal-innoċenza għandi tibqa' applikata. L-allegat każ ta' tixħim li allegatament huwa involut fih John Dalli jmur lura l-2012 fejn rapport mill-Uffiċċju Ewropew kontra l-Frodi l-Olaf kien implika lil John Dalli u l-kanvażer tiegħu u l-Kunsillier Nazzjonalista fuq tasliema Silvio Zammit. Zammit kien akkużat ftit wara bl-involviment tiegħu f'dan l-allegat każ ta' tixħim minn kumpaniji Svediżi. Zammit kien wieġeb mhux ħati madankollu l-każ tiegħu għadu għaddej. Min-naħa tiegħu John Dalli kien evita li jiġi akkużat f'Malta minkejja li kien investigat madwar 10 snin ilu. Il-każ reġa' tqajjem il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa li kien oriġinarjament investiga l-każ. John Dalli kien politiku ta' esperjenza kbira fi gvernijiet nazzjonalisti ta' Difen Academy u kien maħtur bħala Kummissarju Ewropew fl-2009, dan wara li kien ikkontesta tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ftit ta' snin qabel. Dik l-elezzjoni għal kap nazzjonalista kien rebaħa Lorenz Gonzi.